Fl-10 ta' Marzu tal-2010, l-uffiċjal tal-GRTU Joe Attard bat SMS lil Chris Said fejn aġġornah bil-ħidma li kienet qed issir sabiex il-Green MT, kumpanija tal-GRTU, tieħu kuntratti ta' riċiklaġġ tal-iskart kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Imbagħad Attard qal lil Said li kellu bżonn jiltaqa' miegħu wiċċ imwiċċ dwar il-kuntratti ta' Taslima u San Ġiljan, laqgħa li eventwalment saret jumejn biss wara li ntalbet. Eventwalment, id-Dipartiment tal-Kunsilli Lokali spiċċa anka ċempel lill-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan sabiex jara mal-liema kumpanija kien il-kuntratt tagħhom. Il-ġimgħa filgħodu One News tkellem mal-Ministru Chris Said u staqsih dwar il-laqgħa mal-GRTU dwar dawn il-kuntratti. Said insista illi ma jaf xejn. Ma nafx xejn. Għal iktar mistoqsijiet, Said saħansitra qal illi laqqas jaf x'inhi l-istorja. One News baqa' jitlob lil Chris Said kif bħala segretarju parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali kienet ikollu laqat ma' kumpanija privata dwar kuntratti lill-istess kunsill, iżda Said baqa' jisħaq illi ma jaf xejn. Qed ngħidlek ma naf xejn fuq l-istorja. Ma naf xejn jekk. 7 sigħat wara l-kummenti tiegħu, l-uffiċċju ta' Chris Said bat email lil One News illi fiha ikkonferma li l-laqgħa mal-uffiċjal tal-GRTU fil-fatt kienet saret. Said iżda qal li huwa iltaqa' mhux biss mal-kumpanija Green MT tal-GRTU iżda wkoll ma' kumpaniji oħra u ġustifika dawn il-laqat bħala parti minn sforz tal-Gvern biex il-Kunsilli Lokali kollha jitlu fi ftehim fuq skema ta' ġbir ta' riċiklaġġ tal-iskart. Fl-email il-Ministru Said qal li huwa qatt ma ta' istruzzjonijiet lil ħadd ma' liema skema għandu jasal fi ftehim. Min barra dwar il-kuntratt ta' San Ġiljan fil-laqgħa ta' Marzu tal-2010 bejn l-uffiċjal tal-GRTU Joe Attard u l-Ministru Chris Said kien diskuss ukoll il-kuntratt ta' riċiklaġġ tal-iskart tal-Kunsill Lokali ta' Taslima. Fit-tmiem Ottubru li għadda l-eks sindku ta' Taslima Niki Dimek xehed fil-qorti kif is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borg Olivier kien talbu biex jagħżel bħala kumpanija ta' riċiklar tal-iskart lil Green MT u mhux kumpanija oħra.